Kif il-pajjiż għadu xxukjat bit-traġedja ta' nhar it-tnejn, il-moviment Graffiti qed isejjaħ protesta kontra dik li sejjaħ is-sitwazzjoni insostenibbli li jinsab fiha pajjiżna. Il-protesta se ssir is-sibt li ġej u se tibda fl-10:30 minn quddiem il-kulleġġ tas-Subin St. Thomas More u se timxi lejn is-sit tat-traġedja. Il-moviment Graffiti qed jinsistu li r-residenti u ċ-ċittadini jinsabu ostaġġ ta' grupp ta' żviluppaturi li jisruħu il fuq mill-liġi u li għandu kontroll assolut fuq il-politika min jagħmilha u l-awtoritajiet li suppost jamministrawha. Graffiti qed jgħidu li l-lobby tal-kostruzzjoni qiegħed kontinwament iwaqqaf ir-riformi fis-settur. In-nuqqas ta' nfurzar fis-settur, il-liġijiet difettużi, il-libertinaġġ assolut fl-ippjanar, in-nuqqas ta' sigurtà fis-siti tal-kostruzzjoni u l-arroganza ta' dan il-lobby huma riżultat ta' snin ta' pressjonijiet fuq il-politika. L-istqarrija tkompli tgħid li l-inċident li sewwa l-ħajja ta' Mirjam Paċ huwa riżultat dirett ta' din is-sitwazzjoni. Flimkien ma' dan kollu Graffiti semmew il-legal notice miktuba minn Robert Musumeci tul is-sajf. Huma sostnew li minn dejjem qalu li dawn l-inċidenti kienu se jibqgħu jseħħu għaliex din ir-riforma bl-ebda mod ma indirizzat il-problemi strutturali f'din is-sistema. Il-protesta ta' Graffiti hija t-tieni waħda fi żmien ftit jiem wara l-mewta traġika ta' mara u omm li spiċċat vittma ta' xogħol li kien qed isir ħdejn dara. It-tlieta filgħaxija Repubblika organizzat protesta paċifika biswit is-sit ta' traġedja fejn persuni xelu xemat f'turija ta' rispett lejn il-memorja ta' Mirjam Paċ. Għal din il-protesta attendew anke vittmi oħra li tilfu djarhom f'inċidenti simili u li għadhom ma daħlux lura fi djarhom xhur wara li ġarfu meta biswithom kien qed isir xogħol ta' skavaru bini. Liġi għandha tkun waqqajt li dari, nibnilek mill-ġdid u int qabel ma tibnili mill-ġdid ma tellax ġeb l-oħra, ma tellax ġeb l-oħra, ma tellax ġeb l-oħra, qabel ma tessi tiegħi, ma tellax ġeb l-oħra, ma tellax. Il-liġi jekk għandha tkun għandha tinħareġ il-liġi. Ħalli dal-bullying fuq iż-żgħir tispiċċa darba l-dejjem irid tispiċċa dal-bullying fuq iż-żgħir. Daw kollha li attendew għal din il-protesta xelu xemazza biex iselmu l-memorja ta' Mirjam Paċ. Preżenti wkoll il-kap tal-Partit Nazzjonalista Aidin Delija flimkien ma' diversi rappreżentanti oħra tal-partit.